Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli nediet l-Istrateġija Nazzjonali għall-Awtiżmu għad-9 snin li ġejjin. Din l-istrateġija ser tkun qed tiffoka fuq 7 punti u għalhekk ser tkun qed ħares mit-twelid sal-anzjanità ta' persuna fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Intqal li ser tkun qed isir ukoll dijanjosi minn ta' żgħira biex wieħed jintebaħ jekk huwiex fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Din tagħmel istrateġija tagħna differenti minn dik li hemm f'pajjiżi oħra fl-Ewropa, għaliex pajjiżi oħra jiffukaw pereżempju fuq l-anzjanità jew fuq tfal biss jew mill-aspett mediku biss. Aħna naraw li din tkun strateġija mit-twelid sal-anzjanità. Il-Chairman tal-Kunsill Konsultattiv dwar l-Awtiżmu Dr. Alistair De Gaetano saħaq kif waqt il-proċess ta' konsultazzjoni saru mal-186 proposta li minnhom ġiet innebħa din l-istrateġija li hija weda elettorali oħra imwettqa. Wara perjodu ta' ħidma fejn konsultajna diversi persuni u anke entitajiet, issa għandna roadmap f'idejna sempliċi user friendly sabiex flimkien stakeholders kollha nistgħu naħdmu biex fid-9 snin li ġejjin naraw li d-drittijiet ta' persuni fil-firxa wiesa ta' awtiżmu l-familji tagħhom ikunu mħarsa u verament l-empowerment l-inklużjoni ta' dawn il-persuni. Mill-bidu tas-sena li ġejja numru ta' ħwienet ser ikunu qed jingħaqdu flimkien sabiex il-ħwienet ikunu wkoll attrezzati għal persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Bħalissa għaddejjed taħriġ għal ħaddiema. Bowmar Farrugia mill-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri dwar l-Awtiżmu jilqa' dan il-fatt. Ħadd tagħmel ħajja faċli ħafna kemm NGOs, assoċjazzjonijiet kif ukoll entitajiet governattivi li jgħidu ħares. Kif qed qabel għandna l-kejl, għandna l-miżuri, għandna l-lista ta' affarijiet x'hemm bżonn isir, kif ukoll jagħtu wkoll linji gwida biex ma jsirux inġustizzi bejn individwi li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu.